Il-klabb tal-futbol ta' Vittoriosa Stars irċieva donazzjoni ta' 6,000 euro mill-Fondazzjoni Spiro Mizzi. Il-fundatur Maurice Mizzi sostna li d-donazzjonijiet fil-komunità tal-Kottonera dejjem ikunu ġejjin minn qalbu. Huwa ftakar fl-eruq tiegħu u tal-familja tiegħu f'din il-belt storika. Missieri huwa mill-Birgu, ommi mill-Isla minn hawn. Allura importanti li aħna ħossu parti mill-Kottonera. Jiena dejjem aħna wara kollox il-Kottonera qabel il-gwerra, we're talking of 1918, okay? Kienet l-aqwa post fejn tajx. Spjega wkoll kif minkejja li l-familja tiegħu bidlet ir-residenza tagħha għal diversi darbiet, il-Birgu dejjem baqa' f'qalbu. Il-Viċi President tal-Vittoriosa Stars Lawrence Sejkel sar kif il-Kottonera kollha hija grata għad diversi donazzjonijiet minn din il-fondazzjoni. Kull donazzjoni hija importantissima għall-klabb tagħna. Il-problema hija li ftit konna bħalhom imma dawn huma affarijiet flus li jgħinuna ħafna lilna bħala klabb.